wara xhur ta' xogħol bla qiegħda, fil-31 ta' Marzu 1974 tiġi inawgurata uffiċjalment l-Air Malta, b'ċerimonja fejn attendew numru ta' personalitajiet distinti fosthom il-Gvernatur Ġenerali Sir Anthony Mamo, il-Viċi Prim Ministru Dr. Anton Buttigieġ, Ministri tal-Gvern, Membri tal-Korp Diplomatiku, il-Chairman tal-Kumpanija Albert Mizzi u l-Arċisqof ta' Malta Monsignor Michael Gonzi li birek il-Boeing 720B li kien iċ-ċentru tal-attenzjoni. Eluf ta' Maltin inġemgħu l-ajruport biex ikunu parti minn dan il-mument storiku. Il-poplu Malti issa kellu linja tal-ajru tiegħu kif jixraq lil kull pajjiż indipendenti. L-istorja tibda fl-1971. Jinbidel il-gvern u jibda pjan biex l-ekonomija ta' Malta tinbidel minn waħda li prinċiparjament dependi fuq l-attivitajiet u l-infiq militar Ingliżi għal waħda bbażata fuq attività kummerċjali u servizzi. Ir-raba' pjan ta' żvilupp propost mill-Gvern Laburista kien jenfasizza tliet oġġettivi: political self-reliance, indipendenza ekonomika u riformi soċjali. Il-gvern riet li l-pajjiż jieħu f'idejh oqsma importanti għal poplu li sa dak iż-żmien kienu għadhom ikkontrollati jew immexxija mill-Ingliżi, fosthom il-kuntatt bl-ajru bejn Malta u l-kumplament tad-dinja, li dak iż-żmien kien f'idejn il-British European Airlines, il-BEA, b'kumpanija sussidjarja lokali il-Malta Airlines. Il-ħolma tal-Prim Ministru Mintoff kienet li Malta jkollha linja nazzjonali tagħha biex din tgħin l-iżvilupp ekonomiku ta' Malta. Tibda titħejja triq biex din il-ħolma ssir realtà. 1972 il-Gvern jgħaddi Civil Aviation Act bi preparazzjoni għat twaqqif tal-linja nazzjonali Maltija. Il-Gvern riet li l-maġġor parti tal-kumpanija tkun tal-Gvern Malti. Fl-istess ħin minħabba l-fatt illi kollox kien ġdid u kellu jibda mill-bidu u Malta ma kellix esperjenza f'dan il-qasam, Maltin barfin u esperjenza fl-avjazzjoni ma kienx hawn, kien jeħtieġ il-parteċipazzjoni tal-linja tal-ajru kbira u bl-esperjenza biex tgħin fil-know-how u tagħti pariri tekniċi u maniġerjali lill-linja Maltija waqt l-ewwel snin. Numru tal-linji tal-ajru barranin juru interess u jibdew in-negozjati. Kif jispjega l-Perit Mintoff fil-Parlament, il-Gvern kien kważi wasal 15 mal-BA meta titfaċċa offerta mill-Pakistan International Airways, il-PIA. Fifrar 1973 jiġu fit-tmiema min-negozjati u intlaħaq ftehim bejn il-Gvern Malti u l-PIA. 21 ta' Marzu 1973, il-Prim Ministru jressaq riżoluzzjoni fil-Parlament biex titwaqqaf l-Air Malta Company Limited. Il-Perit Mintoff jispjega kif u għaliex il-Gvern għażel il-Pakistan International Airlines biex għal 5 snin tgħin fl-operatu l-organizzazzjoni tal-Air Malta mingħajr ma talbet management fees. Il-maġġoranza tad-diretturi kellhom ikunu Maltin li fisser li l-Gvern kellu kontroll fuq id-deċiżjonijiet li tieħu l-kumpanija biex jiġi żgurat l-interess ekonomiku nazzjonali. Il-Gvern kellu dritt li jekk irid tul il-5 snin seta' jixtri l-isma tal-PIA. Il-Prim Ministru jitlob il-Kamra ta' prova 400,000 liri Maltin bħala s-sem tal-Gvern fil-kumpanija u biex jiġu koperti l-ispejjeż inizjali għas-setup tal-kumpanija. Dr. George Borġolovir, kap tal-Oppożizzjoni, jgħid li hu ma kienx jaqbel li l-Gvern ikollu l-maġġor parti tas-sem fil-kumpanija. L-esperjenza turina, jgħid Dr. Borġolovir, illi meta jintriga l-Gvern speċjalment b'affarijiet li jkollhom aspett kummerċjali, il-Gvern ma tantx ikollu prospetti u riżultati tajba. Il-Prim Ministru jgħid li l-Air Malta kellha tkun membru tal-IATA, l-International Air Transport Association, li fisser li l-kumpanija tkun marbuta b'regoli li jħarsu s-sigurtà tal-ajruplani u l-passiġġieri. Mintoff jispjega wkoll li l-ftehim kien jgħid li l-PIA kellha tħarreġ grupp ta' piloti u inġiniera Maltin. It-taħriġ kellu jiswa 300,000 lira Maltin. Il-PIA toffri li Malta tħallas biss nofs is-somma. Minn hemm tibda l-opportunità li żgħażagħ Maltin isiru piloti li sa dak iż-żmien kienet biss ħolma. Isir il-ħin għall-vot. 28 deputat Laburista jivvota iva u 23 deputat Nazzjonalist jivvota kontra. Ir-riżoluzzjoni tgħaddi u dakinhar titwielet il-linja nazzjonali tal-poplu Malti, l-Air Malta. Minn hemm jibda xogħol bla qiegħda biex il-ħolma issir realtà. L-għażla tal-ajruplani kienet żewġ Boeing 720B li kellhom jinkrew mingħand il-PIA. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista
u l-gazzetti tagħha jibdew sensiela ta' kritika u attakki kontra l-ajruplani u fuq il-linja tal-ajru ġrida li ġiet imsejħa ta' Gerix. Jintqal li kien sar żball li kienet magħmula bl-aġla, bl-irħas prezz u birra ċanċ. U li l-ajruplani kienu għasafar ta' ċomp li ma jtirux. Il-gvern jagħmilha ċara li fil-waqt li l-għan tal-Air Malta kien li tgħin l-ekonomija Maltija, din kienet entità kummerċjali li kellha tirnexxi mingħajr ma tiddependi fuq il-portafol tal-gvern u mingħajr ma tkun tapis fuq it-taxpayer. Dan fisser li l-Air Malta ma kienx bħal ħafna linji tal-ajru ġodda ta' ex-kolonji li l-gvernijiet tagħhom kienu jissussidjawhom bil-qawwi biex ikollhom linja nazzjonali. L-Air Malta kellha taqdef ar-rasa u taħdem bis-sieħ biex tirnexxi. Iċ-ċirkostanzi tal-bidu tal-Air Malta ma kienux faċli. Is-suċċess li għamlet kien riżultat tal-għajnuna mill-PIA, tal-kuraġġ u determinazzjoni minnaħa tal-gvern u l-ħidma u d-dedikazzjoni tal-management u l-ħaddiema. Id-dinja kienet għaddejja minn kriżi kbira taż-żejt li kienet qed ħalli effett fuq il-qagħda ġenerali fit-turiżmu u fuq il-prezz u d-disponibilità tal-fuel. Diffikultà oħra kienet il-limitazzjoni tas-suq lokali. L-Air Malta kellha tippenetra s-swieq barranin fejn diġà kienu stabbiliti sew linji tal-ajru kbar Ewropej u taħdem biex tikkonvinċi vjaġġaturi barranin biex itiru magħha. Minkejja dan u minkejja l-finanzi limitati ta' kapital ta' 750,000 lira Maltin, l-Air Malta tirreġistra profit fit-tieni sena tal-operat u għal ħafna snin ma ħarsitx lura. Il-management kien jinkludi tim il-Pakistan u tim Malti li flimkien mexxew il-kumpanija matul l-ewwel żminijiet sakemm fi ftit snin il-management kollu jsir f'idejn il-Maltin. John Mizzi serva bħala chairman għall-ewwel ftit xhur sakemm minflok u jilħaq Albert Mizzi. L-ewwel bord tad-diretturi kien magħmul minn Albert Mizzi chairman, Nur Khan Chensu Falzon, Charles Mifsud Akbar Hussein u Louis Gregg segretarju tal-kumpanija. Il-kumpanija tinvesti fl-image tal-kru u tal-ajruplani. Il-livery tal-ajruplan jiġi disinjat minn kumpanija Ingliża f'Londra li użat il-kuluri tal-bandiera Maltija u l-blu li rappreżenta l-Mediterran flimkien ma' s-salib ta' Malta fuq dan pl-ajruplan. Dan ġi komplimentat fid-disin tal-uniformijiet tan-nisa li kien hemm aktar minn stil u kulur wieħed. L-uniformijiet ġew disinjati mid-disinjatur Grek Janis Tseklenis li apparti milli kien disinjatur famuż tal-moda kien id-disinja n-numru ta' uniformijiet fosthom tal-Olympic Airways. 29 ta' Marzu 1974 jasal l-ewwel ajruplan Boeing 720B bil-kuluri tal-Air Malta. Jumejn wara jasal it-tieni ajruplan. Qabel waslu Malta l-ajruplani ġew rinnovati kompletament fejn fost affarijiet oħra inbidlu l-interior, l-electronic equipment u l-air conditioning. L-ewwel ta' April 1974, fit-8 ta' filgħodu titlaq minn ħalluqa l-ewwel titjira tal-Air Malta, destinazzjoni Ruma. Ħin wara titlaq it-tieni titjira li ħadet numru ta' ġurnalisti lejn Londra. L-Air Malta bdiet bi 53,500 passiġġier fl-ewwel sena tal-operat tagħha. S'issa l-Air Malta ġarret mal 35 miljun passiġġier. Bdiet b'seba' destinazzjonijiet. Illum ittir lejn 40 destinazzjoni u għandha flotta ta' 12 l-Airbus. Kollox beda b'żewġ ajruplani mikrija imlaq ma' għasafar ta' ċomp li ma jtirux, li taru u ħadmu bis-sieħ biex għenu flimkien mal-ħila, determinazzjoni u kapaċità tal-ħaddiema u l-management biex jinelbu l-ostakli u l-problemi u l-linja nazzjonali se tikber, tiżviluppa u tespandi.